Fi żmien tal-festi bosta jiċċelebraw mal-qraba tagħhom bir-rigali, is-siġra tal-miliet u l-pranzu tipiku. Iżda l-miliet mhuwiex żmien sabiħ għal kulħadd. Uħud ikunu għaddejjin minn żmien diffiċli, uħud ukoll iqattaw dan iż-żmien weħidhom minħabba raġunijiet varji. TVM News tkellem ma' Josephine Muscat li taħdem fit-taqsima tal-ħidma soċjali. Innotat li din is-sitwazzjoni qed tigrava. Mill-esperjenza tagħna qed naraw li kull ma jmur is-solitudni qiegħda iktar ma tmur iktar tiżdied. Ħafna anzjan, speċjalment fuq l-anzjani, għaliex tifhimha, l-anzjani jew tilfu spaws waħda mill-koppja tkun mietet, it-tfal telqu mid-dar. Dak li jkun isib ruħu waħdu f'daqqa waħda lura hemmhekk tiskatta is-solitudni. Hija spjegat li meta l-ħaddiema tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali jkellmu lil pazjenti spiss jinnotaw li minkejja li l-problema fil-wiċċ tkun waħda medika, is-sitwazzjoni tkun ħafna iktar profonda minn hekk. Għalhekk, meta l-pazjenti jkunu qed jiġu mitkellma, il-professjonisti tuhom iċ-ċans jesprimu ruhom biex jidentifikaw il-problema mill-eruq. U aħna li ninżlu nitkellmu anke ma' dawn il-pazjenti, x'in tidħol fil-fond ħafna drabi jippreżentaw problema medika imma x'in aħna nkunu qed nindagaw u nitlu fil-fond sewwa nindunaw li l-problema hija iktar ta' solitudni. Fil-fatti din ninnotaw anke minn servizzi oħra fil-fundazzjoni bħal 179 insibu li ħafna nies jibdew iċemplu anke biex jitkellmu. Kultant kull ma jkunu jridu jitkellmu ftit u li jkun hemm widna li tismagħhom. Bekk hija appellat li matul is-sena, speċjalment f'dawn iż-żminijiet, wieħed jagħti imqar ftit mill-ħin tiegħu. Il-fatt li tagħti il-ħin tiegħek huwa ta' sodisfazzjon ħafna kbar għax inti tesperjenza il-ferħ ta' dik il-persuna dak il-ħin stess. Allura hija xi ħaġa sabiħa ħafna. U nappella jekk infittxu xi ġara jew fil-blok tal-fless fejn noqogħdu ħansibu l xi ħadd li qiegħed waħdu. Ejja nippruvaw insibu ftit ħin u nagħmluhom ftit ferħana. Spjegat li għalkemm xi kultant iktar faċli ddaħħal idejk fil-but u tagħti donazzjoni, telefonata waħda tista' tagħmel id-differenza kollha.